F'Novembru li għadda, fl-Isptar Mater Dei saret l-ewwel operazzjoni tal-aortic root replacement, operazzjoni tal-qalb li taqgħad żewġ interventi f'wieħed. Qed inbidlu l-valv tal-aorta, l-aortic valve dik kienet issir qabel Malta, imma tinbidluha fl-istess ħin li nbidlu l-arterja prinċipali minn fejn joħroġ id-demm kollu tal-ġisem. L-aħbar li sar l-ewwel intervent ta' dan it-tip f'Malta ingħatat mill-kirurgu Mr. David Sladden waqt il-programm Niskata fuq TVM. Iltqajna miegħu ftit wara, ftit pass il-bot minn fejn jopera fl-isptar fejn spjegana l-kumplessità ta' din l-operazzjoni li duma dejja medja ta' 10 sigħat. Din hija operazzjoni kbira għax biex tbiddel dan it-tubu trid twaqqaf il-blood supply, id-demm lill-qalb u titwaqqaf id-demm lill-moħħ. L-ispjega tal-kirurgu saretilna fuq l-iskan tal-ewwel pazjent li saritlu din l-operazzjoni, David Martin. L-ħan kull ewwel wieħed naqra mhux perikoluża ma tibża, ovvja tibża. L-aktar fatturi li għamlu persuna vulnerabbli biex tinfjammala l-arterja ewlenija tal-qalb huma l-età, it-tipib u l-pressjoni għolja. Minkejja dan persuna ma jkollix sintomi u għalkemm tista' tkun ilha xhur jew snin infjammata, is-sitwazzjoni tista' tinbidel fi ftit sekondi jekk tispara l-arterja u allura li issa din l-operazzjoni qed issir f'Malta tista' salva ħafna aktar ħajjiet. Fl-ġimgħat wara kont id-dar dik ħafna importanti. Il-familja kienu kollha miegħi jistaw jarawni għaw kemm l-isplar, that was the main thing. Biex dan sar possibbli il-proċess ħassnin għaliex dawn l-operazzjonijiet jirrikjedu ħafna taħriġ u tamir speċjalizzat. Anki pereżempju mqass speċjalizzat ma tistax tuża l-nużaw normali għal valve replacements, clamps speċjalizzati, makinarju biex il-pazjent nkessħuh, niżlu temperatura tal-pazjent waqt l-operazzjoni, anki monitoring tal-blood supply tal-moħħ kellna ninvestu fih. Sa qabel ġibżon dan l-intervent, David ma kien ibati bl-ebda mar tal-qalb. Iżda kull 6 xhur kien jagħmel testijiet ta' rutina li kien grazzi għalihom l-induna bl-infjammazzjoni. Jien nappella kulħadd li jagħmel dawn it-testijiet għax li kelli sintomi xejn. U sibniha pass wara pass minn wara testijiet għad-demm. Aparti David, żewġ pazjenti oħra sarilhom l-istess intervent fl-aħħar ġimgħat u astmat li kull sena medja ta' 10 pazjenti f'Malta jiġu bżonn din l-operazzjoni.